Waqt diskussjoni fuq il-programm TVAM l-ekonomista u lecturer fl-Università, il-professur Lino Briguglio sostna li l-gvern qed jilgħab logħba maħmuġa biex itawwal iż-żmien tiegħu fil-Parlament. Qal li dan jista' jħalli effetti negattivi fuq l-ekonomija ta' pajjiżna. Jiena l-problema li nara issa illi minħabba li hawn inċertezza kbira politika u hawnhekk nixtieq ngħid jien illi jista' jkun illi minħabba dana id-dirty tricks li qed isiru bħalissa biex jitwal il-Parlament fi żmien tiegħu, dak anke fl-ekonomija jista' jtellef. Il-professur Briguglio sostna li llum ħadd ma huwa jemmen lill-Prim Ministru dwar għaliex qed itawwal biex jippreżenta l-budget. Ejja nkunu ċari. Il-Prim Ministru qal illi nivutaw fuq il-budget mħabba Tonio Borġ, dak ħadd ma qed jagħmlu, laqgħu naħseb in-nies tiegħu stess, kulħadd jaf illi dan it-titwil qed isir għal skopijiet oħra.